Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Ommi dejjem tajat li għandi ġieħ ta' ras. Martant ħafna tobba imma kollha lula li m'għandha xejn, ħlief ħafna stress. It-tabib, kif jinduna x'tibtu ġieħ ta' rasi? Mela, hemm ħafna tipi ta' ġieħ ta' ras differenti, allura importanti li meta inti tmur għand it-tabib tispjegalu eżatt xi tkun qed tħoss. Għaliex dan ħajiddetermina x'tip ta' ġieħ ta' ras hi. Eżempju, fejn qiegħed l-ġieħ. Id-distribuzzjoni tal-uġieħ jekk imurx għal x'imkien ieħor, jekk imurx għall-għajnej, eżempju, jekk ukoll kemm ikun qawwi dal-uġieħ, jekk ikun xi uġieħ qawwi li ma jħallikx torqod bil-lejl, jew uġieħ li jqajmek f'nofs ta' lejl. Kemm idum l-uġieħ, ġieli jista' jdum ftit minuti u ġieli jdum ġranet sħaħ għaddej. Jekk ikun hemm xi sintomi oħrajn mal-uġieħ, eżempju problemi fil-vista jew tibdil fil-vista, dardir, ejja partikolari jew nuqqas ta' saħħa f'ċertu idej jew saqaj. Ġifieri kollox skont dak li inti tgħid it-tabib u mbagħad it-tabib ikun jista' jagħmel u skont l-eżaminazzjoni ikun jista' jagħmel id-dijanjosi tat-tip ta' uġieħ ta' ras. Issa tension headache partikolarment ħafna drabi tkun diskritta mill-pazjent bħala tafis u pressa fuq il-moħħ jew inkella fuq il-wara tar-ras u fuq il-wara tal-on. Ġeneralment, l-uġieħ jista' jdum bejn nofsija għal ftit jiem u ġeneralment fil-maġġor parti tal-każijiet ma jkunx xi uġieħ qawwi li ħajqajmek bil-lejl jew xi uġieħ qawwi li ħajtelfek mill-attivitajiet ta' kuljum, però jkun skumdita qawwija. L-uġieħ ta' ras kkawżat minn stress nistgħu naqsmuh f'żewġ kategoriji. Jista' jkollok uġieħ li jitfaċċa biss darba kull ftit ġimgħat u jdum għal ftit jiem. U jista' jkun hemm uġieħ ieħor li jirriżulta kroniku għax jitfaċċa kull ftit jiem u jdum is-sigħat. Iżda dan l-uġieħ ta' ras jista' jġor miegħu xi komplikazzjonijiet? Bħala komplikazzjonijiet għas-saħħa m'hemmx xi komplikazzjonijiet gravi min-naħa tat-tension headache, però li jiġri hu illi l-iskumdità tant tkun qawwija li dak li jkun tibda jittelfu mill-funzjoni tiegħu tal-ġurnata, forsi tibda telfu milli jikkonċentra fuq ix-xogħol, jew milli jikkonċentra jekk ikun qed jagħmel xi faċendi d-dar. Jew inkella jġalu biex ikun daqsxejn iktar irritabbli mis-soltu allura tagħmillu burda ta' daqsxejn ħażina għaliex ma jkunx jista' jiffunzjona 100% kif ikun is-soltu. Meta morru għand it-tabib minħabba l-uġieħ ta' ras li jista' jkollna, tajjeb li nagħtu dettalji sew dwar x'tip ta' uġieħ qed inħossu, f'liema naħa eżatt tar-ras u l-qawwa tal-uġieħ. Iżda apparti l-mediċini, kif nistgħu intaffu dan l-uġieħ? Nistgħu nibdew minn mediċini li jinxtraw over the counter li jkunu painkillers bħal paracetamol jew xi anti-inflammatories li jintużaw biex itaffu dan l-uġieħ. Jgħin ukoll jekk ikun hemm depression assoċjata ma' dan it-tip ta' uġieħ ta' ras, forsi jistgħu jgħinu wkoll xi antidepressants, però f'dan il-każ dejjem wieħed għandu jmur għand it-tabib tiegħu jiddiskuti daqsxejn il-problema u naraw naqra x'effett qed ikun hemm fuq il-ħajja ta' kuljum u nimxu minn hemmhekk. Issa, bħala rimedji oħrajn, ċertu relaxation therapies jgħinu bħala u min forsi jmur xi meditation bħal yoga, bħal affarijiet hekk li jistgħu jgħinu ħafna. Xi massaġġis ukoll jistgħu jgħinu għax dawn iħollu it-tension li jkun hemm fil-muskoli tal-on u allura jkunu qegħdin jgħinu ħafna. U affarijiet sempliċi, eżempju jekk wieħed jieħu xi banju sħun tista' tgħin, kemm jista' jkun nippruvaw nirrikorru għal dawn l-affarijiet. Anke l-istil ta' ħajja li ngħixu jista' jbiegħed il-frekwenza ta' dawn l-attakki ta' uġieħ ta' ras. Pereżempju l-alkoħol, it-tipjib u l-kafeina
kollha jistgħu jżidu r-riskju li jiżviluppa l-uġigħ ta' ras. X'inhu l-istil ta' ħajja ideali biex inbedu din il-frekwenza? Li niklu dieta tajba bilanċata dejjem tgħin li naqsu riskju ta' tension headache, speċjalment li nevitaw ċertu zokkor fid-dieta. Importanti ħafna wkoll li wieħed jixrob ilma mhux ħażin ħalli nevitaw daw it-tip ta' tension headaches. U importanti wkoll li kemm jista' jkun nagħmlu l-eżerċizzju ħalli anki aħna mentalment aħna nagħmlu l-eżerċizzji l-moħħ jirrilassa ħafna, allura innaqsu ħafna l-inċidenza tat-tension headache b'dawn l-affarijiet. Tikka aktar dwar saħtek. L-istudenti adolescenti mhumiex qed jieklu kemm suppost. Barra minn hekk jirriżulta li dawn l-istudenti ma jafux jażlu l-aħjar ikel għalihom. Dan l-istħarriġ sar fost numru ta' studenti li attendu istituzzjonijiet post-sekondarji u universitajiet madwar l-Ewropa. Jidher li huma ħafna dawk l-istudenti li matul il-ġurnata tal-iskola ma jieklu xejn biex imbagħad wara jiffangaw f'ikel li ma jkun fih l-ebda sustanza. Is-suġġeriment hu li l-iskejjel jipprovdu ikel is-sussidjat, ħalli bekk l-istudenti kollha jaffordjaw u jkollhom ikel sustanzjuż aċċessibbli ta' kuljum. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.